Fl-4 snin li għaddew, ħdimna biex insaħħu l-kuntatti diplomatiċi ma' diversi pajjiżi fid-dinja. Saħħaħna l-ħidma tagħna biex nuru għaliex Malta hija post ideali biex l-investituri barranin jinvestu f'pajjiżna. Dawn il-kuntatti jissarfu fil-ħolqien ta' postijiet tax-xogħol ġodda f'pajjiżna b'investiment barrani ġdid f'Malta u kif ukoll jgħinu lil diversi sidien ta' negozji f'Malta biex jitlu fis-swieq ġodda jew jżidu l-esportazzjoni tagħhom. Matul is-sena li għaddiet weħeda, ir-rappreżentanzi diplomatiċi li għandu pajjiżna mifruxa madwar id-dinja irċevew 1600 kuntatt kummerċjali. Permezz tal-ħidma tagħhom, l-ambaxxati u l-konsulati Maltin għenu diversi setturi tal-ekonomija Maltija fosthom dawk finanzjarji, edukattivi u b'mod partikolari fis-settur tat-tagħlim tal-Ingliż u oħrajn. Is-sena li għaddiet b'ħidma li saret b'koordinazzjoni sħiħa mill-Gvern fosthom il-Ministeru ta' Affarijiet Barranin flimkien ma' ambaxxati u rappreżentanzi diplomatiċi li għandna f'pajjiżi differenti, ħdimna biex ngħinu lil min inqabad fil-Libja waqt ir-rivoluzzjoni li sar f'dal-pajjiż ġar tagħna. Biss 21,000 persuna minn aktar minn 100 pajjiż differenti ġew mejjuna biex jgħaddu minn Malta u jingħaqdu mal-familji tagħhom f'pajjiżhom. Il-pożizzjoni li ħadna b'konvinzjoni favur il-poplu Libjan meta żammejna ż-żewġ fighter jets u tajna protezzjoni ż-żewġ piloti li rrifjutaw l-ordni tar-reġim ta' Gaddafi biex jeqirdu l-irħula sħaħ ġabu l-ammirazzjoni ta' pajjiżi oħra lejn id-deċiżjonijiet li ħa il-Gvern Malti. Bħala membri tal-Unjoni Ewropea ħdimna biex l-Unjoni Ewropea tiftaħ waħda mill-istituzzjonijiet tagħha propju f'Malta. Is-sena li għaddiet infetaħ f'Malta l-Uffiċċju Ewropew ta' Sosten dwar l-Ażil dan l-uffiċċju twaqqaf biex tissaħħaħ il-kooperazzjoni bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u jgħin fl-implementazzjoni tal-politika komuni dwar l-Ażil. Dan l-uffiċċju f'Malta sar b'investiment ta' aktar minn 40 miljun euro u qed joħloq mal-120 impjieg. Bħala membri tal-Unjoni Ewropea qegħdin ukoll nieħdu fonti biex inwettqu diversi proġetti infrastrutturali u nieħdu inizjattivi foqsma differenti bħal huma it-taħriġ tal-ħaddiema pereżempju. F'dawn l-4 snin saru diversi proġetti bis-saħħa tal-fondi, toroq arterjali qed jinbnew mill-ġdid, qed isir restawr tas-swar li qed joħloq impjieg għal 125 ħaddiem ġie modernizzat l-impjant ta' Sant'Antnin biex illum mill-iskart qed noħolqu l-elettriku. U bekk l-iskart ma jkomplix jintefa' fil-matab. Kieku l-iskart kollu baqa' jintefa' fil-matab kif kien isir qabel, kieku llum din għoliet bi 33 solar. Illum qed jitneħħew il-gassijiet mill-matab u mill-qortin fawdex biex dawn jinbidlu f'parks għall-familji. Is-sena li għaddiet beda jopera t-tielet impjant tat-tisfija tal-ilma biex bekk ma jintremix ilma maħmuġ fil-baħar. Dan qed jfisser li llum il-baħar kollu u tajjeb għall-hawn. Proġett importanti li qed isir fondi tal-Unjoni Ewropea u l-bini ta' ċentru ġdid għall kura tal-kanċer. Fiċ-ċentru l-ġdid se jkunu jistgħu jingħataw kura 96 persuna f'ħin wieħed. Illum fl-Isptar Boffa hemm spazju għal 27 persuna. Qed nagħtu scholarships liż-żgħażagħ tagħna biex ikomplu javvanzaw fl-istudji tagħhom. Investejna fondi tal-Unjoni Ewropea f'laboratorji ġodda fl-Università u f'workshops ġodda fl-MCAS tal-istudenti li qed jiżdiedu sena waħda wara l-oħra. Ħriġna skemi għal sidien ta' negozji u investituri biex jinvestu aktar fir-riċerka u l-innovazzjoni fl-business biex jitlu fis-swieq ġodda u biex iwaqfu kumpaniji ġodda. Fondi Ewropej ukoll qed noħolqu diversi skemi biex aktar nies jitlu fid-dinja tax-xogħol. F'dawn l-4 snin komplejna nsarfu s-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea f'inizjattivi għat-tfal, għall-ħaddiema, għaż-żgħażagħ, għall-familji, għall persuni b'diżabilità, għal minu fin-negozji, għal dawk li jaħdmu għal rashom, għall-anzjani u għalik.